Ix-xahar id-dieħel Emily talaq 35 sena mejta. L-aħħar persuna li għaxet hemmhekk id-dar. Ismani, mhux ma rridx ngħinek imma dokumentarju vera diffiċli nifinanzja. One small step for Kelly. Iżda kif bla. Għandkom dar bħal dik Chris Malta? Dik xini kera. Minem? Hemm dar il-qala. Hekk jismu l-aħħar film tad direttur tal-films Mark Duneo. Ambjentat fir-raħal żgħir tal-qala Għawdex, il-film jitratta l-esperjenza ta' grupp ta' ħbieb li jitilgħu apposta biex jiffilmjaw dokumentarju ta' din id-dar partikolari. Ma' News Duneo qal li l-film huwa ghost story li se jkun qed iżomm lill-udjenza li sejra tarah fuq ix-xwiek. Is-Sur Duneo qal li d-differenza bejn l-ewwel film tiegħu Silhouette 4 snin ilu u dar il-qala se tidher mhux biss fil-kwalità imma wkoll fl-istil. L-ikbar differenza ġifieri apparti l-istorja ovvjament. Meta ħdimt Silhouette, ħdimtu għax kelli udjenza, ħdimtu biex noġob il xi ħadd ieħor iktar milli għax kien proġett li rid nagħmel jiena. Hemm dar il-qala differenti, hemm dar il-qala huwa ħafna iktar personali, hija xi ħaġa li rrid nikteb u rrid nippreżenta jien u ħafna iktar matur. Ifimni, Silhouette għadni nibqa' gburi bih sakemm immut l-ewwel film li għamiltu minn buti mir-riżorsi li kellna jien u l-mara, imma dar il-qala teknikament huwa superjuri, ħafna aħjar minn Silhouette u waħda mill-ikbar raġunijiet proprju x'kelli s-support tal-Malta Film Fund. Hemm dar il-qala produzzjoni ta' Mad Movies Productions u Maka Visuals ilu jinħadem għal dawn l-aħħar sentejn u nofs u se jkun qed jidher għal darba biss fit-23 ta' Frar li ġej fl-Eden Cinemas f'San Ġiljan. X'torti għaj. Għalja najt rasi ma rajtix. Jaf min jendraw għajti kollax.